Is-sitwazzjoni finanzjarja taż-żgħażagħ tiebet meta mqabbla mas-sena l-oħra, hekk wera stħarriġ tal-EY dwar iż-żgħażagħ f'pajjiżna. L-istħarriġ juri kif 46% taż-żgħażagħ akbar fl-età raw titjib finanzjarju meta kkumparat mas-sena l-oħra. Dan fil-waqt li 42% taż-żgħażagħ iżgħar fl-età f'pajjiżna wkoll raw titjib finanzjarju. Dan ifisser li n-numru ta' żgħażagħ ikbar fl-età li ħassewhom marru aħjar finanzjarjament żdied bi 12% meta mqabbel mas-sena l-oħra, filwaqt li l-istatistika ta' żgħażagħ iżgħar fl-età u li wkoll ħassew kambjament għall-aħjar żdied bi 15% fuq is-sena l-oħra. L-ammont ta' żgħażagħ li ħassewhom baqgħu l-istess jew marru għall-agħar finanzjarjament ukoll rat tnaqqis mill-istatistika tas-sena l-oħra. L-istħarriġ wara wkoll kif din is-sena hekk kif pajjiżna ħiereġ mill-pandemija iż-żgħażagħ bdew inaqqsu tħassib tagħhom dwar il-pandemija. L-istudju nnota tnaqqis minimu ta' żgħażagħ li huma mħassba dwar l-ekonomija ta' pajjiżna. Iż-żgħażagħ imbagħad huma konxi iżjed tal-ambjent, tat-traffiku u tal-iżvilupp.